In-nuqqas ta' infurzar biddel il-belt kapitali ta' pajjiżna minn belt ta' eleganza għal belt vulgara u hija verament xi ħaġa ta' dwejja li f'pajjiżna spiċċaw imexxu numru żgħir ta' żviluppaturi u mhux il-gvern. Hekk saħaq l-eks gvernatur tal-Bank Ċentrali ta' Malta Francis Vassallo f'artiklu li ġie ppubblikat fit-Times of Malta fejn fisser kif il-belt Valletta inbidlet minn belt residenzjali mimlija ħajja għal dak li Vassallo qed isejjaħ paċe fil-ieħor b'effett dirett fuq ir-residenti li qegħdin kontinwament jitilqu u jfittxu residenza x'imkien ieħor. Vassallo stqar li l-belt Valletta mhix l-unika żona f'pajjiżna li spiċċat tilfet il-preġju tagħha. Hawn semma kif ix-xatta ta' Sliema wkoll inbidel kompletament fi blokka ta' siment bla ebda eleganza u stil. Dan l-isfreġju beta taħt gvern laburista fis-snin 70 meta kien ħareġ permess biex ġar il-ġmil tagħha tinbidel fi blokka ta' appartamenti u eventwalment bqajna sejrinek sakemm minn dar waħda spiċċajna f'dak li Vassallo jsejjaħ putpuri ta' blokok ta' appartamenti. Fit-Times l-eks gvernatur tal-Bank Ċentrali sostna li għalkemm il-gvern bidel l-isem tal-MEPA għall-awtorità tal-ippjanar din mhiet tagħmel pjanar ta' xejn għaliex iżjed qed tiffoka kif tikkuntenta lill-iżviluppaturi.